L-inflazzjoni qed tibqa' għolja ħafna u hemm bżonn li jiġu meħuda deċiżjonijiet ibsin bilan li l-pajjiż jindirizza l tal-ħajja mostru illi qed jolqotna u li se jippersisti għax-xhur li ġejjin. Dan kien konfermat mill-Bank Ċentrali ta' Malta wara li l-ħamis filgħodu ġie ppreżentat ir-rapport annwali għas-sena 2022. Il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, Edward Cicluna, sostna illi l-inflazzjoni mistennija tibqa' għolja għal żmien twil u saħaq li la darba jfetx il-bżonn li r-rati tal-interess jiżdiedu, dawn se jiżdiedu anke jekk l-ispejjeż iġorhom il-Bank Ċentrali nnifsu. Ir-rata tal-inflazzjoni f'Malta sa frar ta' din is-sena żdiedet għal 7% u l-aktar li qed jiġu affettwati huma il-prodotti tal-ikel, prodotti ta' iġene personali u tal-ħażil. Dan apparti żieda fil-prezz tal-mediċini u anke oġġetti relatati mal-kura tad-dar. Fir-rapport tal-Bank Ċentrali ntqal li l-prezzijiet tal-ikel proċessat żdiedu brata qawwija minn 0.8% għal aktar minn 8% fil-waqt li r-rata tal-ikel mhux proċessat żdiedet b'aktar minn 12%. Akbar żieda ġiet identifikata f'dak li għandu x'jaqsam żjud ta' tisiru l-ikel b'żieda ta' aktar minn 16%. Ġie notat ukoll li preżentament l-ekonomija globali hija waħda sporadika ħafna tort fost oħrajn tal-gwerra fl-Ukrajna. Fil-waqt li Cicluna sqar illi l-affarijiet inbidlu ħafna mill-2008 l-hawn kif il-banek tad-dinja m'għadhomx jitolbu lill-gvernijiet sabiex jerfgħu parti mill-problema bħala soluzzjoni. Il-Bank Ċentrali nnota li pajjiżna jrid ikollu viżjoni fit-tul bilan li jissalvagwardja l-interessi tal-familja Maltin u Awċina mill-lawġ ekonomiku li jista' jinqala barra minn xtutna jew anke impatti fuq is-soċjetà li ftit li xejn wieħed jista' jevita bħat tibdil fil-klima u l-popolazzjoni li kull ma jmur qed issir aktar anzjana. Għaldaqstant appella għall-attenzjoni kostanti u flessibilità fid-deċiżjonijiet li jittieħdu.